il-Partit Nazzjonalista jrid jerġa' jsir l-aġent tal-bidla fis-soċjetà tagħna. Kif kien sa ftit ta' snin ilu? Sa ftit ta' snin ilu l-Partit Nazzjonalista kellu viżjoni li kienet steps ahead minn dak li qed jiġri fis-soċjetà. Is-soċjetà kienet issegwih b'mod naturali, b'mod awtomatiku. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista kien l-għażla awtomatika tal-maġġoranza tas-soċjetà. Għalhekk rebaħ elezzjoni waħda wara l-oħra. Fl-aħħar snin waqajna lura, staġnajna fil-viżjoni tagħna. U allura is-soċjetà fil-bidliet tagħha għaddietna u aħna ġejna nirreaġixxu kultant tard u kultant ukoll nafġuha. Irridu nerġgħu nsiru l-aġenti tal-bidla fis-soċjetà b'viżjoni li terġa' tkun steps ahead ta' dak li qed jiġri fis-soċjetà tagħna. U għalhekk l-importanza ta' studju soċjoloġiku li jgħidilna kif mistennija tinbidel is-soċjetà fil-5, 10, 15-il sena li ġejjin biex imbagħad blajnuna wkoll ta' ħassieba fil-partit inkunu nistgħu naġnu l-politika tagħna li tkun terġa' tpoġġina b'viżjoni li tkun steps ahead mis-soċjetà li nerġgħu niġu l-għażla awtomatika tal-maġġoranza. Filwaqt li wkoll nirriaffermaw il-femiet bażiċi tagħna, dak li nemmnu fih, dak li għamilna dak li aħna u li fuq rridu nibnu il-politika tagħna.